Il-Kummissjoni Ewropea adottat pjan ta' azzjoni ġdid biex tindirizza r-reżistenza għall-antimikrobiċi, jiġifieri l-kapaċità ta' mikroorganiżmi li jirreżistu trattamenti bħall-antibiotiċi. Xi ħaġa li meqjusa bħala theddida għas-soċjetajiet tagħna u hija responsabbli għal mewt ta' 25,000 persuna u telf ta' biljun u 500 miljun euro kull sena fl-Unjoni Ewropea. Fl-aħħar snin kibret il-kuxjenza kif l-użu tal-antibiotiċi f'diversi industriji u oqsma qed ifissru li l-mikroorganiżmi bħal batterji, bakterja qed jifilħu iżjed għall-antibiotiċi. U għaldaqstant it-tobba qed ikollhom jibdlu l-mediċini li jagħtu jew iżidu d-dożi biex tiżdied il-possibilità li dawn ikunu effettivi. Għaldaqstant il-pjan ta' azzjoni jindirizza din ir-resistenza b'mod holistiku kemm fil-bniedem kif ukoll fl-annimali. Il-Kummissarju għas-Saħħa u s-Sigurezza Alimentari Vytenis Andriukaitis qal li r-reżistenza antimikrobika hi theddida globali li qed tikber u jekk l-azzjonijiet kontrija ma jiżdiedux sas-sena 2050 tista' tkun qed tikkawża iktar imwiet mill-kanċer. B'hekk b'użu prudenti ta' antimikrobiċi fil-bnedmin u l-annimali u sorveljanza, ġbir ta' dejta u riċerka aħjar, l-Unjoni Ewropea mistennija issir reġjun bl-aħjar prattiċi. Il-pjan jinkludi fih iktar minn 75 azzjoni mibnija fuq 3 pilastri ewlenin: it-tiswir tal-Unjoni Ewropea bħala reġjun bl-aħjar prattika, it-tisħiħ ta' riċerka tal-iżvilupp u tal-innovazzjoni u t-tfassil tal-aġenda globali. Dan jinkludi l-aġġornament tal-leġiżlazzjoni ta' implementazzjoni tal-Unjoni Ewropea dwar il-monitoraġġ u r-rappurtar ta' reżistenza għall-antimikrobiċi fl-annimali, fl-ikel u fil-bnedmin. Fil-fatt il-pjan tal-Unjoni Ewropea jinkludi linji gwida għall-użu prudenti għal professjonisti kollha involuti fl-użu tal-antimikrobiċi għall bnedmin. Barra minn hekk il-Kummissjoni Ewropea se taħdem mal-Istati Membri u mal-Industrija biex tindirizza r-resistenza għall-antimikrobiċi fil-batterji, fil-fungi u fil-parassiti. Dan b'attenzjoni speċjali f'każi bħat tuberkulożi, HIV u AIDS, il-malarja u mart infettiv ieħor li s'issa ġie injorat. B'hekk b'dawn u azzjonijiet oħra tittejjeb is-saħħa pubblika u jinħolqu benefiċċji ekonomiċi u fis-soċjetà fl-Ewropa kollha u lil hinn minnha.